L-imxija tal-coronavirus madwar id-dinja ma jidirx li se tiġi kontrollata f'qasir żmien. Iżda fl-istess waqt qiegħed ikompli jiżdied l-att ta' pazjenti li qegħdin ifiequ minn dan il-virus. Il-coronavirus ġdid inxtenet bħal leħħa ta' berqa madwar id-dinja fejn infetta aktar minn 110,000 ruħ u qatel aktar minn 3,900 ruħ. Madana kollu skont ċifri pubblikati mill-Għaqda Dinjija għas-Saħħa joħroġ li aktar minn 62,500 ruħ li ntlaqtu b'dan il-virus fiequ minn din l-influenza. One News tkellem mal-kap tad-Dipartiment tal-Kontroll tal-Infezzjonijiet fl-Isptar Mater Dei il-Professur Michael Borg fejn stqal li r-rata ta' mwiet hija waħda sostanzjalment żgħira. Il-mortalità ta' dan il-virus bħalissa tiġi rapportata viċin 2%. Imma dejjem irid noqogħdu attenti u nifhmu li din hija bħal m'għandek piramida, ġifieri jekk għandek iceberg li ħatara parti minn dik il-fuq mill-ilma, ġifieri ħafna każijiet li huma ħfief ħafna ma jiġux rapportati. Ġifieri probabbilment il-mortalità hija ħarira inqas jekk mhux sostanzjalment inqas. Il-Professur Borg kompla jispjega li l-maġġoranza tal-vittmi tal-virus huma persuni li diġà għandhom kundizzjonijiet mediċi oħra fosthom fil-pulmun, fil-qalb, fil-fwied u anke persuni diabetiċi. Dawn huma l-pazjenti li fil-protokoll tagħna diġà jiġu earmarked mill-bidu biex jekk daw xi ħadd minnhom ikollu infezzjoni, dak se jirċievi il-kura medika estensiva u minn kmieni. Il-professur qal li l-aktar mod effettiv biex jiġu evitati dawn l-imwiet huwa permezz ta' kura aggressiva u li tingħata fi stat bikri. U din hija fil-fatt parti mill-protokoll tagħna għalhekk diġà naħsbu anki biex nespandu l-ITU jekk ikun hemm bżonn biex l-ammont ta' sodot ta' kura intensiva ġo dal-isptar jikber b'mod sostanzjali. Ir-rata ta' mwiet hija baxxa komparata mal-infezzjonijiet li jiġu rapportati. Fil-waqt li l-ammont ta' persuni li fiequ sissa minn dan il-virus huwa ftit aktar minn 50%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.